F'dan il-programm qed jidhru xi prodotti kummerċjali. Dan u Espresso. Espresso jkompli b'mod dirett issa mill-studios tagħna il-11. Bonġu, grazzi li tkunu għedin nissegwu dan il-programm. Divertenti, iżom ta' kumpanija, pero aħna dejjem nejdu li dawn is-satejn u nofs li nkunu magħkom ta' kuljum. Namlu minn kollox biex anka jkollna sezzjonijiet informattivi biex anka nitgħallmu flimkien u ninformaw ruħna. Fil-fatt issa miegħi għandi lil Claire Briffa, illi hija direttur fi ħdan l-ITS, l-Istitut tal-Studji Turistiċi. U għanna wkoll wiċċ sinonimu mas-segwaċi tagħna, għandna lir-Rejja Bela, li huwa l-espert ħa ngħidu tekniku anke fejn jidħol dan il-kors dan it-taħriġ li ħa nitkellmu fuqu. Merħba Claire, merħba Rej, grazzi li tinsabu miegħi u ma' tal-ispettaturi tagħna. Claire, l-ITS ovvjament kull tal-ITS fis-soċjetà tagħna dan huwa istitut ta' studji turistiċi u kulħadd jaf l-industrija turistika kemm hija importanti f'pajjiżna, però ħloqtu dan il-proġett issa. Proġett immirat għat-tisħiħ u t-titjib ta' ħiliet fl-industrija tat-turizmu l-ospitalità. Għaliex? Mela, dal-proġett beda madwar sentejn ilu fejn ġejna affiġinati minn Rej illi flimkien iformulajna din l-idea mbagħad fejn nistgħu noffru taħriġ lil dawk l-individwi li forsi ma kellhomx l-opportunità illi jiġu trejnjati akademikament matul il-ħajja tagħhom. So flimkien krejna dan il-proġett flimkien anke ma' partners universitajiet barranin fejn ħankunu qegħdin nofru korsijiet bħal housekeeping, customer care, food handling, affarijiet relatati ma' safety wkoll illi nies li forsi qegħdin fl-industrija. U ma kellhomx iċ-ċans li jiġu trejnjati waqt ix-xogħol tagħhom jew dawk in-nies li jixtiequ jiġġojnjaw l-industrija u ma kellhomx iċ-ċans li jkunu trejnjati akademikament ikunu jistgħu jiffollow jew dawn il-courses tagħna. Rej, ħa nidħlu naqra fid-dettall, għax ovvjament inti l-persuni iktar teknika u esperta ta' kif se jitħaddem il-kors. L-industrija tat-turizmu, l-ospitalità, kif qed tgħid Claire, hija settur importanti u l-importanti li tkun imħarriġ anke fiha, għax hija huwa settur li laqek anke ma' ħafna nies, ma' nies li jiġu jżuru pajjiżna kważi kważi jiena ngħid dawn in-nies huma dejjem ambaxxaturi ta' pajjiżna x'issa jkollok l-aqwa lukandi, l-aqwa ristoranti, l-aqwa l-aqwa siti. Mbagħad ikollok persuna li forsi ma' turist ma jkunx imħarreġ. Jagħti esperjenza ħażina. U b'kelma jew inkella b'xi ħaġa jagħti esperjenza ħażina. Allura kemm huwa importanti t-taħriġ. Proprjament fi kliemek qaxxart l-iskop ta' dan il-proġett. Bomba. Kif jgħidu. Jiġifieri f'dal-każ aħna dan il-proġett huwa taħriġ. Aħna ovvjament l-ITS kulħadd jaf illi tipprovdi taħriġ oltre mit-tagħlim bażiku, ġifieri qed nitkellmu fuq l-ITS qed tipprovdi taħriġ fuq livell ta' degrees, masters u PhD fil-livell tal-ospitalità u t-turizmu. Imma xtaqna li ninżlu aktar l-isfel biex kif qalet tajjeb Claire, dawk il-parteċipanti li forsi ma kellhomx iċ-ċans li jistudjaw u jġibu ċertifikati akkreditati fil-qasam tagħhom speċjalment għal dawk in-nies li jaħdmu fil-ristoranti kif ukoll fil-lukandi u lukandi żgħar ukoll u businesses ukoll tal-familja. Ma ninsewx illi f'Malta u Għawdex aħna, speċjalment f'Għawdex, għandna wkoll ħwienet li huma tal-familja u li jipprovdu servizz lejn l-industrija tat-turizmu. Allora importanti illi ninżlu f'dak il-livell. U pjuttost ħejjejna dan il-materjal li kif qalet Claire ukoll naqadna ma' universitajiet barra flimkien l-ITS biex naqdu tim ta' esperti biex
nevolvu dan it-taħriġ. U fil-fatt għandna erba' korsijiet li huma bbażati fuq kif tista' tuża l-informatika, il-computers u l-internet u s-social media llum biex tippromovi l-business tiegħek u forsi anki. Dan il-proġett jismu The Guest Experience. Hija propjament it-taħriġ huwa biex nagħtu esperjenza aħjar lil-guest li konna fil-ristoranti, fil-hotel stan, ecc. ecc. U ammirat għal dak l-studenti kif għadna li jixtiequ jilħqu level 2 u level 3 fuq il-qualification grid ta' Malta. Klier, issa jiena nemmen u nifhem il-palissa hemm ġenituri, issa jkun li hemm nanniet li qegħdin iseguna u għandhom it-tfal, għandhom in-nepotijiet, illi jissa jkun li tiġaj jaħdmu f'din l-industrija. Jissa jkun li hemm studenti li qegħdin l-ITS u qegħdin jiġu mħarġa għal dan is-settur, għax wara kollox dak huwa lan tal-ITS. Dawn il-korsijiet kif jistgħu jgħinu lil-nies oħra? Dif jekk pereżempju jinna bħalissa ġenituri qed isegwu jgħidlek jien għandi t-tifel jagħmel pereżempju jinna part-time, waiter, ġo restaurant. Qed imur biex jaqla xi ħaġa ekstra tax fil-verità għadu jistudja pereżempju. Dawn il-korsijiet huma adattati għalih pereżempju. Dawn il-korsijiet ikunu ideali għal nies bħal dan l-eżempju li inti qiegħed tagħti, għaliex dal-persuni jista' jkun student f'istituzzjoni forsi oħra u qed jagħmel dal-part-time kif qed tgħid biex jaqla xi ħaġa żejda. Huwa tajjeb li rridu niftakru illi fl-industrija tal-ospitalità huwa importanti illi tkun taf kif tiddilja ma' nies, tkun taf ukoll inti fejn jidħol pereżempju food hygiene li tkun taf fuq. Jekk huwa safety, jekk huwa customer care skills. Sew daw il-kors li aħna qegħdin nafu ħajkunu qegħdin jagħtu overview tal-affarijiet bażiċi li persuna li tkun qed taħdem f'job simili kif qed issemmi inti jista' jakkwista minn dan il-kors. Kemm huwa sabiħ li dejjem nibqgħu nitħarġu. Dik hija l-importanti. Mela, għandna xi slides ħalli nkunu nistgħu nimxu magħhom rej. Biex anke l-telespettaturi nispjegaw. Mela dija l-ewwel fażi. L-ewwel fażi ħanibdew bil-kampanja, ovvjament il-kampanja telqet wieħed jista' japplika, nerġa' ntenni l dawn huma korsijiet b'xejn. L-ewwel fażi hija bejn Jannar u April, li ovvjament ħanamlu l-kampanja u sa April Mejju nkunu laħħaqna trenjajna daw l-istudenti li ħajapplikaw. Li ħajkollhom żewġ korsijiet minn fejn jażlu. Wieħed huwa bbażat fuq kif tuża l-computers u l-informatika u l-internet biex tippromovi il-business tiegħek, il-ristorant tiegħek, il-lukanda tiegħek. Kif ukoll kif qalet clear customer service, ġifieri kemm huwa importanti li nsaħħu l-ħiliet ta' kif aħna għandna naġixxu mal-klijenti tagħna, kif aħna għandna naġixxu mat-turist tagħna. U fl-istess ħin importanti wkoll li dan it-taħriġ u ammirat ukoll anke għal parteċipanti barranin li qed jaħdmu u li forsi ħajaħdmu fl-industrija. Għaliex? Għax l-iskop ta' dan il-proġett barra li jagħti t-taħriġ u importanti wkoll illi nimpruvjaw il-brand bħala Malta. Aħna rridu intejbu nippromovu il-brand Malta ħalli jkollna ovvjament iktar turizmu risaq lejna. Ovvjament dawa sal f'ħin opportun tat-tip ta' proġett fejn bħalissa l-industrija hija kemm xejn kajmana kwieta bis-sitwazzjoni u nixtiequ lilkom it-telespettaturi li qed tarawna li għandkom biżniss jew interess fil-ħospitalità tattendu u tapplikaw mhux biss għalikom imma għal-qrabadkom kif ukoll għall-impjegati kollha tagħkom. It-tieni fażi toħodna iktar ferja ta' speċjalizzazzjoni wejn fejn hemmhekk ħanoffru korsijiet immirati għal min jixtieq jaħdem jew qed jaħdem bħala housekeeper. Jew forsi biex inkunu qed nitkellmu bil-Malta ħajfmuni għax food handling pereżempju, wieħed jassoċja ma meta tkun kok pereżempju, imma ovvjament meta inti tkun waiter importanti li jkollok il-kors tal food handling ukoll. Huwa bil-liġi. Huwa bil-liġi li jkollok il-liċenzja u ċertifikat meta taħdem bħala waiter. Għalhekk importanti illi min qed jarana juhu interess ħalli daw l-affarijiet daw il-korsijiet tibbukjaw għalihom u tattendu għalihom. Għaliex? Għax wara kollox, l-ewwel net huma b'xejn. U t-tieni net, f'dik ċirkostanzi li qegħdin fihom, wieħed jista' jagħmilhom mill-kumdità ta' daru online. U dak huwa l-vantaġġ. Dak huwa l-vantaġġ.
Importanti li kollok il-kors għal-full handling ukoll. Huwa bil-liġi. Huwa bil-liġi li kollok il-liċenzja u ċertifikat meta taħdem bħala waiter. Għalhekk importanti illi min qed jarana juhu interess ħalli daw l-affarijiet daw il-korsijiet tibbukjaw għalihom u tattendu għalihom. Għaliex? Għax wara kollox, l-ewwel net huma b'xejn. U t-tieni net f'dik ċirkostanzi li qegħdin fihom, wieħed jista' jagħmilhom mill-kumdità ta' daru online. U dak huwa l-vantaġġ. Dak huwa l-vantaġġ. Kif jgħid self-led. Ġieda, tibdih u tara meta trid. Biss, ġifi din industrija dan is-settur għandek qed tgħid differenti. Li jkollna dawn in-nies hemm imħarġa. Ġifieri li dan is-settur ikollu nies li kważi kważi ngħid li jkunu esperti fis-suġġett iġena. Ekku għaliex anke dan jagħmel parti kbira mill-ekonomija tagħna ukoll. Huwa settur biex ngħidu hekk li fl-ospitalità biex ngħidu hekk huwa settur importanti. Se importanti li dak li jkun jitħarreġ f'daw l-erja li x'aħna rridu finalment meta qegħdin inservu kemm lin-nies lokali, kemm lill-turisti, irridu nkunu nafu u nagħtu image tajba ta' fejn qed naħdmu image tajba tal-pajjiż għaliex finalment min jiġi hawnhekk. Imur jitkellem ukoll fuqna meta jmur lura l-pajjiżu. Bħalma nagħmlu aħna meta nżuru postijiet. Eżatt. Ġifieri niġi Malta u ngħid kemm ħadd pjaċir pereżempju f'dak it-tali post, ġifieri jekk jiġri. Rej hemm website u x'hekk hemm www.theguestexperience.eu. Minn hemmhekk ovvjament proċess ta' kif qed japplika. Biex tapplikaw kull ma titlu fil-website, ovvjament issegwu l-post tagħna fuq il-Facebook bħalissa, anke se soċċemplu l-ITS. U minn hemmhekk għandkom apply now dik il-buttuna bl-aħmar kif qed taraw fuq televiżjoni tagħkom, tafsuha u titlu fil-portal tal-ilma kors tixtiequ tapplikaw għalih. Hemm miża ta' żgħira ta' 5 euros wejn illi hija depositu mhi xejn, imma ovvjament dak huwa commitment fik jiena tal-ura wara li tlest il-kors. Commitment fi, ġifieri fil-verità l-kors huwa b'xejn. Il-kors huwa litteralment. Ekku. U tgħid ngħidu l-korsijiet huma wkoll akkreditati. Ekku. Tajjeb. Grazzi, illi kontu miegħi, ma nafx jekk tiġi żżidu xi ħaġa oħra biex anke nkunu wassalna din informazzjoni lit-telespettaturi tagħna. Illum kont qed nitkellmu dwar dan il-proġett immirat biex anke din l-industrija tat-turiżmu l-ospitalità jkollha nies aktar imħarġa f'dan is-settur. Il-korsijiet huma b'xejn, tanikom l-informazzjoni, il-website hija theguestexperience.eu, però anke kiċemplu lilna l-uffiċċju tagħna aħna dejjem niggwidawkom. Proset. Grazzi Rej, grazzi Kleri li kontu miegħi u mat-telespettaturi tagħna biex wassalna din l-informazzjoni. Sa dan it-tanżbieb aħna ħammorru għal ftit minuti ta' riklami. Kif ngħidilkom dejjem, ixtru s-servizzi, ixtru l-prodotti u għamlu użu mis-servizzi ta' dawk kollha illi jirriklamaw magħna.